Bi pjaċir nil-qamijaj fl-studio issa il-Ministru Dr. Owen Bonnici il-lejla tajba u grazzi tal-li inaqat magħna. Segwejna il-konferenza tal-aħbarijiet tal-Prim Ministru. Il-mistoqsija hija din wara l-iżviluppi tal-lejla. Kemm tibqa' importanti l-inkjesta maġisterjali? Inkjesta maġisterjali hija l-aqwa forma, l-aqwa metodu biex wieħed jikseb ġustizzja. Il-għala hija l-aqwa metodu għaliex il-maġistrat f'pajjiżna għandu poter li ħadd iktar f'dan il-pajjiż m'għandu. Dik li jindizzja lil xi ħadd li tfisser jixli lil xi ħadd ta' xi ħaġa li jkun għamlu. Jġibu f'pożizzjoni fejn irid jirrispondi għal emilu quddiem il-qrati kriminali. U għalhekk l-inkjesta maġisterjali hija b'saħħetha ħafna, hija importanti ħafna u għalhekk iktar mi importanti inkjesta maġisterjali iktar neżiġu speditezza, iktar neżiġu effiċenza għaliex il-ġustizzja trid mhux biss issir imma tidher li qed issir. U għalhekk meta rajna li għal darb'oħra il-maġistrat inkwerenti sfortunatament talbet għal estensjoni oħra, hemmhekk kien rajna Prim Ministru, rajna d-Dr. Abela, jaġixxi tempestivament, jaġixxi jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu fl-aħjar interess tal-poplu Malti Wawċi. Minn dak li qed tgħid għal-daqstantu dak li ħabbar il-Prim Ministru illum, kif jibni fuq dan issa? Li ħabbar il-Prim Ministru llum hija xi ħaġa importanti. Inkjesta taħt l-Inquiries Act, taħt l-att dwar l-inkjesti, illi għandha numru ta' affarijiet li jiddistinguha. L-ewwel nett l-ismijiet tan-nies li se jkunu qegħdin jikkonduċu din l-inkjesta li huma nies li huma distinti, nies li jgawdu rispett kbir. Jekk insemmi wieħed minn tlieta l-imħallef emeritu Ġewża Mitmekkien huwa awtorità fis-settur u anke fil-qasam li qed nitkellmu dwaru. It-tieni ħaġa hija t-trasparenza il għaliex qed ngħidlek għaliex kull persuna se jkun possibbli għalih illi jidħol għal dawn is-seduti jsegwihom u anke l-ġurnalisti se jkunu jistgħu jirrapportawhom. It-telet nett il-familja se tkun tista' ikollha rwol attiv f'din l-inkjesta. Ir-raba' nett u hija importanti ħafna din l-inkjesta se tiddiskuti numru ta' punti illi fl-aħħar ġimgħat rajna diskussjoni dwarhom fosthom kif ingħatat l-art jekk kienx hemm xi awtorità li naqset mid-dmir tagħha u anke nħarsu l quddiem lejn is-sistema preżenti biex naraw kif nistgħu ntejbuha. Jien m'għandix dubju li din l-inkjesta issa li twaqfet se tkun qed tibgħat messaġġ b'saħħtu ta' gvern li m'għandux xjaħbi xejn assolutament, ta' gvern li jrid ġustizzja, ta' gvern li qiegħed qalbu tħabbat mal-familja Sofija mal-familja Bonnici. Grazzi ħafna Ministru ta' dik l-ispjega dettaljata.